Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Żiżi u sħaba, ejja nsejħulhom. Aw Żiżi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Tiftakru li moġġiet jagħmel dan il-ħoss? Tik, tok, tik, tok. Ekku, l-arloġġ. L-arloġġ nużaw biex jurina l-ħin. L-arloġġ ġeneralment ikollu żewġ idejn, waħda twila u l-oħra qasira. It-twila turina s-sija u l-qasira turina il-minuta. Araw meta jsiru it-8 ta' filgħodu li t-twila tkun fuq in-numru 12 u li t-qasira tkun fuq in-numru ekku, 8. Bekk ngħidu li hu it-8 ta' filgħodu. Sebħed ġurnata ġdida. Sar il-ħin biex Nunu jqum. Ejja Nunu, għax sebaħ. Sakemm Nunu jiġi ftiegħu. Tridu x'ngħinuh jiddeċiedi x'għandha tkun l-ewwel ħaġa li għandu jagħmel filgħodu. X'għandna nagħmlu kif inqumu filgħodu? Naqbdu nilabu bil-ġugarelli? Naħslu wiċċna u snienna? Jew noħorġu barra nilabu bil-ballun? Aħsbu ftit. X'għandna nagħmlu kif inqumu filgħodu? Ekku, wara li nqumu għandna naħslu wiċċna biex nifriskaw u natfu snienna biex inneħħu l-mikrobi li jinġemgħu f'ħalqna. M'hawnx għalik Nunu. Nunu qed jaħsel wiċċu u snienu. Fit-8 ta' filgħodu id-dar tagħna jkun hemm ġen sħiħ għax wara nkunu kilna kolazzjon sustanzjuż, kulħadd ikun qed iħejji ruħu biex jitlaq mid-dar. Ommi u missieri jkunu lebsin pulit, lesti għall-ġurnata xogħol oħra. Jien uħud inkunu qed naraw li għandna kollox għall-iskola u li ma jħallu xejn warajna. Naraw ukoll li kulħadd jieħu xi ħaġa x'iekol għax matul il-ġurnata nifjakka. U malli nagħlqu l-bib ta' barra bħal donnu kulħadd jibda l-avventura tal-ġurnata tiegħu. L-iskola ta' ħuti tibda fit-8:30 ta' filgħodu. Araw, meta l-ħin ikun u nofs ifisser li t-twila tal-arloġġ tkun bejn sija u oħra. Mela it-8:30 ifisser li l-ħin wasal eżatt fin-nofs bejn it-8 u d-9. Bekk li t-twila timmarka fuq in-numru 6. U hekk l-arloġġ qed juri it-8:30. L-iskola li nattendi jiena tibda fid-9 ta' filgħodu. Bekk li t-twila tkun reġgħet waslet fuq in-numru 12 u li t-żgħira fuq in-numru 9. Imma ħaġa tal-iskantament, għalkemm il-membri kollha tal-familja nkunu f'postijiet differenti, kollha nifqu biex nieklu fil-11 ta' filgħodu. Dan il-ħin u l-ħin favorit tiegħi għax inkun nista' ngħid kemmtejn mal-ħbieb tiegħi. U mela allura tgħidx kemm nieħu gost meta l-arloġġ tiegħi jimmarka il-11? Il-ħin kollu għaddejjin minn filgħodu sa flaxija aħna ma nitilfux ħin. Sodda skola u nilabu u ngawdu li xulxin. Naħdmu niklu u nilabu mbagħad inkunu għajjenin. Lura mela għalġo sodda nordu u noħolmu xbin biex filgħodu malli nqumu nerġgħu nilabu flimkien. Ġurnata se tarana għaddejjin bir-rutina tal-ġurnata aħna ma nitilfux ħin. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan għax sama aħna nerġgħu narawk nixtiequlek tkun daħkan. Darbohra